Waqt il-Gozo Week fl-Università ta' Malta qed jitwasslu l-aspetti pożittivi tal-Gżira Awċija. Stands ta' ikel tipiku Awċi, arti u tradizzjoni, kif ukoll bands Awċin qed jippromuovu l-kultura Awċija u l-istudent Awċi fl-Università. Imma ma jonqosx li matul din il-ġimgħa l-istudenti universitarji Awċin jitkellmu wkoll dwar id-diffikultajiet li qed jiltaqgħu magħhom. Illi ovvjament ħafna minnhom joqogħdu l-bot mill-familja. Kif ukoll hemm l-aċċessibilità, għaliex il-ħin huwa ovvjament huwa diffikultà għalina, għaliex meta naslu fi żminijiet tal-eżamijiet ħafna studenti Awċin jażlu illi joqogħdu Malta minħabba l-fatt illi il-vjaġġ jieħu l-ħin u dak il-ħin imur mill-istudju. L-għaqda tal-istudenti Awċin temmen li għandu jkun hemm regolamentazzjoni tal-kera l-istudenti li qed jispiċċaw joqogħdu fi flet żgħar flimkien biex jaqsmu l-ħlas għoli. Aħna nagħmlu enfasi illi Għawdex mhux xi ħaġa żejda, l-Awċin anqas u għandu jsir investiment daqskemm isir f'Malta f'Għawdex kif ukoll fil-Maltin kif ukoll fl-Awċin. Il-Viċi President tal-Għaqda Anthony Briffa spjega x'jista' jsir biex jinħoloq ix-xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Għawdex jekk isir investiment bil-għaqal u ovvjament jiġu studjati eżattament x'tip ta' niċċa ta' xogħol li jista' jiġi provdut għall-Awċin. Hekk jew hekk hemm l-Awċi ovvjament bħala student ikun jista' jaraf x'jista' jistudja biex hu jaħdem f'Għawdex. Problemi għall-istudenti Awċin huma l-fatt li l-biljett tal-arriva ta' Malta mhux tajjeb għal Għawdex u viċi versa, kif ukoll in-nuqqas ta' rotta diretta miċ-Ċirkewwa għall-Università. Dan ma jistax ikun ovvjament illi biex tasal għall-Università tittoħodlok xi siegħa u nofs, ovvjament bla limitu ta' xi ħadd tasal għall-vapur, tasal u ssib il-vapur qed jagħlaq fiċċek. L-istudenti tkellmu dwar dawn l-isfidi mal-mexxej laburista Joseph Muscat waqt żjara li għamel fl-stands ta' Gozo Week fl-Università ta' Malta. U ltaqa' mal-istudenti u tkellem magħhom ukoll dwar il-proposti tal-Għaqda Universitarji Awċin fosthom dwar il-possibilità li l-eżamijiet tal-istudenti Awċin isiru f'Għawdex u li tinħoloq aċċessibilità aħjar għal dawn l-istudenti.